Min kameras fuq it-toilet tal-ġrieden jiġru fiċ-ċelel u droga iddur madwar il-faċilità. Din hija s-sitwazzjoni tal-biki li ilhom jgħixu fiha l xhur u snin sħaħ il-priġunieri fil-ħabs. Sitwazzjoni li qed twassal biex ir-rata ta' suwiċidji tiżdied drastikament. Priġunier minn Division 6 li tkellem ma' Net News qal li hu ħadd deċiżjoni li jagħmel hunger u medical strike sakemm is-sitwazzjoni tmur għall-aħjar. Nagħmel dan għaliex fil-ħabs qegħdin taħt pressjoni u kif qed jitrattawna diżastruża, ħajja diżastruża. Qed jumiljawna, qed tittieħed id-dinjità tagħna. Kien hawnhekk fejn qasam magħna dak li qed jgħaddu minnu il-priġunieri. Hemm il-ġrieden m'hawnx fejn titfal affarijiet qed nistgħu kollox f'art, jekk jgħaddi ġurdien u fil-verità hemm ħafna mart. Hemm ħafna mart tal-ġilda, hemm il-kameras. Waħda fuq it-tojlit hemm, waħda fuq it-tojtnej, u oħra faċċata tat-tojlit biex jaraw inti tagħmel tojlit daqshekk qed jumiljaw. L-istess ħabsa qalilna li droga spiċċat iddur fost il-priġunieri fl-inqas post fejn suppost għandha tkun id-droga. Daħlet id-droga minux, 5 grammi kokaina, 5 grammi heroina u mobile. Sitwazzjoni li tanti waħda kritika li waslet biex ir-rata ta' suwiċidi fil-ħabs żdiedet drastikament. Ir-rata ta' suwiċidju għadha ħafna għolja għaliex is-sitwazzjoni fil-ħabs hija kritika kull ma rranġaw mhux l-attentat jew il-fattur li jwassal biex titwetta kawża ta' suwiċidju. Irranġaw is-salvataġġ li jsalvaw ma tmutx. Quddiem dawn is-sitwazzjonijiet dan il-priġunier għażel li hu azzjoni kontra dan kollu, azzjoni li ilha għaddejja għal 10 ijiem sħaħ. Qabel ma jirranġaw lis-sitwazzjoni mhux ħanieħol, mhux naċċetta minn għandhom għajnuna medika. Chris Simmamo għal Net News.